Inqat magħna għal-jumejn fejn l-arti, il-fidi u l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. Tinsellem l-semija kollha, jiena Father David Cilja bħalissa arċipriet fil-Knisja ta' San Pawl Nafragu fil-Belt Valletta, għajna hawnhekk biex niċċelebraw din l-Ewkaristija. Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U tillum il-liturġija tfakkar li San Ġerolomu, saċerdot u dottur tal-Knisja. San Ġerolomu għex fir-4 seklu, kien għaddej tal-Knisja fis-sens li kien jħobb il-erf jistudja imma kien jaqdil il-Knisja. Kien qiegħda l-Papa Damasu imma mbagħad kien irtira f'monasteru f'Betlem u qaleb l-skrittura kollha mill-lingwi oriġinali għal-lingwa mitkellma ta' dakinhar, il-Latin. Hekk magħrufa bħala l-edizzjoni tal-Vulgata li għadha l-edizzjoni uffiċjali tal-Knisja Kattolika. Minn San Ġelormu nitalmu il-bżonn li mhux impaxxu fil-vojt imma nkunu preparati nistudjaw l-erf jiġi bix-xogħol imma wkoll bil-kontemplazzjoni u bl-imħabba lejn il-kelma tal-Alla. Tolbu għall-Biblisti kollha tal-lum biex bħal San Ġerolomu jgħinuna nerżqu dejjem iżjed lejn Ġesu. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Nistqalla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena kdibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Alla inti nissilt fis-saċerdot San Ġerolmu imħabba kbira u qawwija l-kelma mqazza. Għamel li l-poplu Nisrani jfittex dejjem iżjed l-għajxin spiritwali tiegħu fil-kelma tiegħek u jsib fiha l-għajn tal-ħajja. Dan għandna nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li biek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Zakkarija. Irfajt għajnejja u ħarist u ara kien hemm raġel li fidu kellu ħabel biex iqis u jinetlu fejn inti sejjer. U weġibni sejjer inqis il-Ġerusalemm biex nara kemm hu l-wisa tagħha u kemm hu t-tul tagħha. U ara l-anġlu li kien kellimni waqaf u anġlu ieħor resaq jiltaqa' miegħu. U dak qallu, iġri, kellem il-dak iż-żagħżugħ u għejdlu, Ġerusalemm tkun mamra bħal bliet mingħajr swar, daqs kemm ikun hemm nies u bejjem ġewwa fiha. U jien inkulanija oraklu tal-mulej, ħajt tan-nar madwarha u nkun is-sebħ tagħha f'nofsa.
Għajjad bil-ferħ u nfex fil-għena bint Sion għaliex arani ġej biex nammar f'nofsok, oraklu tal-mulej. U kotra kbira ta' ġnus jinaqdu dakinhar mal-mulej u huma ikunu l-poplu tiegħi u jien nammar f'nofsok. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien il-mulej ħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej ħarisna kif ir-raj iħares lejn il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej xandru għal-bot fil-gżejjer u għejdu dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif raj iħares il-merħla tiegħu. Flimkien, il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda lil Ġakobb, ħelsu minit wieħed aqwa minnu. Qatt jiġu u jamru fuq l-għolja ta' Sion u wiċċhom jiddi mimħabba it-tieba tal-mulej. Flimkien, il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu xbejbiet bis-sfin, jifirħu żgħażagħ u x-xjuħ. Jien inbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħħom wara l-hemm tagħhom. Flimkien, il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu erret il-mewt u dawwa lil-ħajja permezz tal-Evanġelu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien waqt li kulħadd kien imnixxef bil-għaġeb quddiem dan il-kobor li ma bħalu ta' Alla, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: iftħu widnejkom sewwa għal dawn il-kelmiet. Bin il-bniedem għandu jkun moti f'idejn il-bnedmin. Iżduma ma fehmuhx dan il-kliem u baqa' mistura għalihom. Hekk li ma qabdu xejn minnu u beżgħu jistaqsuh dwar dak li kien qal. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kemm hu diffiċli kultant għall-bniedem li jifhem kif jaħdem Alla, kif li jifhem il-qalb ta' Alla. Illum naqraw silta minn kapitlu 9 ta' San Luqa u jibda b'dan il-vers hekk li iġiblek kurżità. Waqt li kulħadd kien imnixxef bil-għaġeb quddiem dan il-komor li ma bħalu ta' Alla. U jiena mort infittex il-kuntest ta' dan il-kapitlu u l-kapitlu 9 jibda billi Ġesu jitrasfigura ruħu quddiem id-dixxipli fuq l-għolja Tabor u jwissihom li biex ma jgħidu l-ħadd fuq dak li kienu raw. Imbagħad iħabbrilhom il-passjoni tiegħu. Imma kif jinżel fuq il-muntanja isib in-nies u raġel bit-tifel indemonjat u jitolbu jħenna għalih u jneħħilu l-ispirti ħżiena. U Ġesu dan jagħmlu u n-nies tistaġeb quddiem il-kobor tal-qawwa ta' Alla. Aħna wkoll biex nidħlu fil-ħajja ta' fidi u ħajja spiritwali irridu nieqfu u naraw il-Alla jaħdem fil-ħajja tagħna. Nistaġbu bil-kobor tiegħu li hu il-lem minna li mhux wieħed sempliċement profeta b'saħħtu imma huwa jitraxxendi lilna. U allura aħna dan il-sens ta' staġib illum qed nagħmlu San Ġilormu kien jikkontempla il-kelma, jikkontempla madwar il-kreat, il-kobor ta' Alla, u għalhekk seta' jibda jifhem il-qalb ta' Alla. Rajna li anka d-dixxipli Ġesu
biex jerġa' jtambrilhom f'rashom in-natura tiegħu li hu l-Messija li jbagħti jerġa' jgħidilhom iftħu bidnejkom sewwa. Bil il-bniedem għandu jkun moti f'idejn il-bnedmin. Jiġifieri mhux dak li qed tistennew intom li jaqqat armata kbira u jkeċċi r-Rumani, huwa dak li jingħata l-qaddej sofferenti tal-profeta Iżajija. Imma kif ikompli l-Vanġelu tal-lum? Jgħid huma dal-kliem ma fehmuhx. U baqa' mistura għalihom. X'ħasra tiġrilna lilna l-insara jekk il-kelma t'Alla, jekk in-natura ta' Alla tibqa' mistura għalina. Nafu bih, nafu hekk, imma lilu ma nafuhx, ma nidħlux fil-ħajja ta' Alla. U għalhekk imsejħin, aħna ulijiet ta' Alla. Alla jridna insiru ħbieb tiegħu, għax aħna uliedu. Alla jrid jagħtina l-istess ħajja tiegħu. San Ġwan jgħid Alla tħabb id-dinja li tal-ibnu il-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda ikollu il-ħajja ta' dejjem. Imma daw beżgħu jistaqsuh dwar dak li kien qal. U dan huwa żball li bħala nsara m'għandniex nagħmlu. Dak li ma nifhmux, għandna ma nistgħux naħkmu l-Alla. Dak li ma nifhmux, anke fil-ħajja tagħna dak li jippermetti Alla, għandna nippreżentawh fit-talb. Insaqsuh, għandna ktib ta' Ġob fejn gar ma' Alla, wera d-dispjaċir tiegħu. Dak li mhux ma nistaqsuhx, anzi inġibuh fit-talb. U nagħlaq billi l-aħbar tajba li tagħna il-profeta Zakkarija fil-dera li kellu illum li rajnija fl-ewwel lezzjoni, bażikament profeta Zakkarija qed jgħid ifraħ Ġerusalemm għax jien sa nammar fostok. M'għandekx bżonn niswar biex jipproteġuk għax tipproteġik il-preżenza tiegħi. U tant ikun hemm nies għax hija sejħa għal kulħadd. Għalik hija sejħa għalija u għalik u għal kull min qed jisma'. Nifirħu bil-preżenza ta' Alla magħna l-Immanuel. Alla iħobb il-ħajja u jaf li l-kull wieħed u waħda minna bisimna. Għalhekk infarġin minn din iċ-ċertezza nitolbu u ngħidu żur il-poplu tiegħek mulej. Żur il-poplu tiegħek mulej. Birek mulej il-Knisja tiegħek sabiex tkun spazju dejjem aktar wiesa ta' fraternità nitolbu. Żur il-poplu tiegħek mulej. Mulej għejn il-dawk li jħabirku biex iġeddu l-mod tal-ħajja ċivili ħalli s-soċjetà tfiq mill-ġrieħi tal-inġustizzja u l-vjolenza nitolmu. Żur il-poplu tiegħek mulej. Jaf mulej ma' min minħabba xi ċirkustanzi fil-ħajja qiegħed iħossu bla saħħa u mingħajr ħeġġa sabiex isib ħbieb li jqawwu fih it-tama nitolmu. Żur il-poplu tiegħek mulej. Mulej dawwal lilna li ta' spiss ma nifhmux is-sens tas-salib f'ħajjitna sabiex ninaqdu ma' Kristu fil-missjoni tiegħu ta' salvazzjoni nitolmu. Żur il-poplu tiegħek mulej. Nitolbu u jiftaħ is-sinodu f'dawn il-ġranet għas-sinodu tal-isfijiet biex ikunu doċli għall-Ispirtu ta' Alla u iktar milli jagħmlu dak li jaħsbu huma jew xtejdilhom moħħhom, jagħmlu dak li jitlobhom l-Ispirtu il għaliex il-Papa u l-isfijiet huma wkoll ubbidjenti għall-kelma ta' Alla u l-Ispirtu nitolbu. Żur il-poplu tiegħek mulej. U Alla li f'ibnek Ġesu tant ħabbejt id-dinja u bis-sagrifiċċju tiegħu ksibtilna l-ħajja ta' dejjem, għati lilna li nkunu dejjem kapaċi nistaġbu quddiem l-ġubijiet tal-ħnina tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom kun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Għatina mulej li naħsbu sewwa fuq il-kelma tiegħek kif kien jagħmel is-saċerdot San Ġirolmu. Ħalli bekk nitħejjew aħjar biex nofrulek il-vittma tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien nroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ġirolmu, tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm tibnek l-għażiż Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Kull wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħaj tal-disċipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll biex dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem demm li xxarret għalikom mal-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rridulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. ċakont għandna ntolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u b'demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza l-Om ta' Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġirolmu u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew bil-qalb ħuti. Intennu t-talba li għallimna il-mulej Ġesu.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna ntolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tjieba u fiħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet għandna nistennew nittamaw li l-midġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek nħallilkom slim, nagħtikom slim tiegħi, la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, tiasli mulaqda li intrid fiha, tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnub tad-dinja. Eni dawk li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex it-qarbina li għamilna ferħanin bit-tifkira ta' San Ġirolmu tħeġġiġna t-tagħlim għad-dis tiegħek biex nifhmuh sewwa u nimxu fuqu u hekk naslu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru ħuti u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum.
It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' tal-tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' tal-tagħna, Ġesu li twilet għalina rid tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħfrilna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irbeħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Konsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħambar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid kif is-sama da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malika Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieru li benu l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla tana, isbattat tana, ħelesejna u għafumana. Maria Santissima, urina li inti jomna, għalik isbattat tana. Ġesu li twilet għalina, rrit ikun li bentijak bħalna. U Ġesu tija frinna d-nubitna, eħnisna minnat tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kolla, speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħnina tijek. Kontemplaw bit-tini misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur l-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-mewwiti tgħaddi ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirka il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirka il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirka il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirka il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirka il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirka il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirka il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirka il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirka il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirka il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier li ben u l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, u li inti jomna, għalik jisbattat tana dak li twilet għalina rrit kulli benti għapal. U Ġesu tija frinna d-nubitna għarista minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kolla speċi minn dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tijek. Kontemplaw t-tiret misteru tal-ferħ, ta' Sitna Marija, ta' Sitna Ġesu, twiret fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid inti kif is-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirka il-frott tal-ġiftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Smarik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Smarik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Smarik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Smarik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimmalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimmalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimmalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimmalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimmalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, u li inti jomna għalik ismat-tal, dak li twilet għalina li tqul li bentijak bħal. Ġesu tijak frinna d-nubitna ħarisna minna tal-infer, u l-ġenna l-erruħ kolla speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fil-ħabba misteru tal-ferm ta' Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw l-Ġesu fit-tempju. Sirna li inti fis-smawieti ta' dis-ismek tiġi saltanatek, ikulli trid inti fis-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimmalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimmalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimmalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimmalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimmalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimmalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimmalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimmalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimmalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmiek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru li bennu l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti jomna għalik jismat tal-tan. Dak li twilet għalina rrid tkun li bentijek bħalna. U ġustija frinna d-nubitna ħarisna minna tal-infer u ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw fl-aħħar misteru tal-fer meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu l-Ġesu u wara 3 ijiem sabuk fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Sirna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek li kulli titint kif is-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru li bennu l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti jomna għalik jismat tal-tan, dak li twilet għalina rrid tkun li bentijek bħalna. Ġustija frinna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Simalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Simalik li kienajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Milek nitniedu, aħna li nibku nonfu f'dan il-witta dmuħ. Eja mela-avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina għaddan it-tuflamenti l-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġini Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Is-siena li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kull titint kif is-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa
Berek frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria al-Missieru li bennu l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Tolbu għall-erwieħ tal-purgatorju għatjom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Mistriħu fil-paċi. Ammen. It-tanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missir eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri tal-lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kowba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana misla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Għaruf talla li tneħħi b'nubit tad-dinja. Affrilna nitolbuk mulej. Għaruf talla li tneħħi b'nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Għaruf talla li tneħħi b'nubit tad-dinja. Ħenna lina. Tlopalina għaddisa Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatillilna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ il-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni kunu meħlusa minn dwejaq tissa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu, tolarina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fuq stiltajja tas-sema. Iċfaf bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba San Ġusepp. Si Marik ħarris tal-Feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-Alla f'dalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċa tagħha miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteri tal-ġisem quddiem tiegħek, jekk li nħossu fina bla jeda dak li repħetilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-Kbiru Alla Marija Santissima, imbirek għall-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq gloris tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.